Mit-Tnejn tlieta ta' Awwissu Identity Malta se terġa' tibda tilqa' applikazzjonijiet għal permess tax-xogħol u residenza għal ħaddiema li ġejjin minn barra l-Unjoni Ewropea. Dan wara li dan il-proċess kien sospiż temporanjament waqt il-pandemija. Dan il-proċess jimmarka l-punt li l-operat ta' Identity Malta ikun irritorna lura għan-normal. Is-Segretarju Parlamentari għall-Komunitajiet Alex Muscat spjega li matul il-pandemija l-unika permessi li baqgħu jiġu aċċettati kienu dawk relatati għal ħaddiema li jaqgħu taħt il-Key Employment Initiative u ħaddiema fis-settur tas-saħħa. Huwa spjega li minkejja li l-effetti tal-pandemija kienu kbar, diversi industriji li ma kinux affettwati direttament baqgħu jibgħatu applikazzjonijiet sabiex jimpjegaw ħaddiema li mhux mill-Unjoni Ewropea. Kull employer li jkollu bżonn ħaddiem li ma jistax isib ħaddiem Malti u kollu bżonn bil-fors ħaddiem barrani jrid jara li dak il-ħaddiem barrani ikun ġej minn post li huwa safe għax inkella xorta waħda ma jitħallix jiġi lura. Fisser li Identity Malta kompli toħroġ applikazzjonijiet għal bdil tax-xogħol. Muscat fisser kif kien hemm sitwazzjoni li filwaqt li ntilfu impjieg fl-oqsma tal-lukandi u ristoranti, ħafna minn dawn il-ħaddiema immedjatament sabu impjieg alternattiv. Għal ukoll kif permessi li kienu laħqu ġew approvati lil ħaddiema imma li skadew peress li ma setgħux jiġu f'pajjiżna se jiġu estiżi b'9 xhur. Id-9 xhur se jkopru anke liċ-ċittadini ta' pajjiżi li llum għadhom mhux fil-lista ta' vjaġġar sigur lejn pajjiżna. Mhux ħajkollhom bżonn jerġgħu japplikaw mill-ġdid u allura ħanifrankawlhom li jerġgħu iħallsu it-tariffa mill-ġdid, ħanestendulhom iż-żmien bid-9 xhur sabiex iġibu il dak il-ħaddiem barrani skont il-bżonn. Dwar applikazzjonijiet li kienu pendenti f'Marzu li għadda dawn se jiġu assessjati mill-ġdid. Dan fid-dawl tal-iżviluppi li kien hemm fir-rekwiżiti u s-sitwazzjoni tas-suq tax-xogħol.